Nissuktaw bir-raba' ktieb, paragrafu 16. Kelli madwar il-20 sena meta ġie f'idejja l-ktieb ta' Aristotli jismu il-10 kategoriji. Is-Surmast li għallimni r-retorika f'Kartaġni kif ukoll oħrajn miżmuma borrif kienu jiftħu ħalqhom qisu se jixkatta imqar jekk biss isemmu isem il-ktieb. U jien kont noqgħod nismagħhom b'għajnejja miftuħa beraħ qisni quddiem xi ħaġa kbira u divina fejn naf jien. Imma x'ġid swieli li dak il-ktieb rajtu u fimtu waħdi. Tħaddit fuqu ma' xi wħud u qaluli li bil-kemm femuh. Avolja bil-għajnuna ta' surmastrijiet tassew qorrief li fissrulhom mhux biss bil-kliem iżda wkoll permezz tal-ħafna ġbijat li kienu jħożżulhom fir-ramel. Ħadd minnhom ma seta' jgħidli iżjed minn dak li tallimt jien bla għajnuna ta' ħadd meta qrajtu waħdi. Derli li l-ktieb hu ċar biżżejjed fit-tagħlim tiegħu dwar is-sustanzi bħalma hu l-bniedem u dwar iċ-ċirkustanzi tagħhom, ngħidu aħna is-sura tal-bniedem, minn xi xu magħmul, kemm piedi u twil, min jiġi minnu, min uħuh, fejn joqgħod, meta twieled, jekk hux bil-wieqfa jew bil-qiegħda, jekk hux imxiddet, iż-żarbun, jekk hux armat, x'inhu jagħmel jew x'inhu jsirlu. F'kelma waħda, iċ-ċirkustanzi bla qatt li niltaqgħu magħhom f'dawn id-9 kategoriji li ġibt xi eżempji tagħhom u sew fl-istess kategorija ta' sustanza. Dan kollu swieli ta' ġid, anzi swieli ta' deni. Għax billi fil-fema tiegħi kull ma jeżisti kellu bil-fors jidħol f'xi waħda minn dawk il-kategoriji, derli li lilek ukoll, Alla tiegħi, li int b'mod tal-għaġeb sempliċi u bla tibdil lilek ukoll. Kelli nfittex nifmek bħalli kieku int suġġett tal-kobor u żbuħija tiegħek. Hekk li dawn jinsabu fik qishom f'suġġett bħalma jinsabu fil-ġisem. Imma int, il-kobor u żbuħija tiegħek huma inti nnifsek, waqt li l-ġisem mhuwiex kbir u sabiħ għar-raġuni li hu ġisem, għax anki jekk ikun inqas kbir u inqas sabiħ, xorta waħda jibqa' ġisem. Mela l-fema tiegħi dwarek kienet kollha għerq u mhux il-verità. Kienet ħolma firħa tal-moħħ imsejken tiegħi, mhux dera soda tal-ħajja ħienja tiegħek. Dak li ordnajt int ġara fija wkoll. Jiġifieri li l-art tnibbitli xewk u għollieq u li jiena naqla ħobżi bil-għaraq ta' ġbini. Rajt il-kotba kollha tal-arti hekk imsejħa liberali li stajt insib f'idejja u fimthom waħdi. X'iswewli la darba kont il-sir mill-lar tal-ġibdiet ħżiena. Fihom kont insib il-għena tiegħi iżda ma għarafx il-għajn tal-verità u ċ-ċertezza tat-tagħlim tagħhom. Tajt dari lid-dawl u dawwart wiċċi lejn il-ħwejjeġ imdawla, hekk li jien nħares lejhom, wiċċi stess ma kienx imdawwal. Inti taf, mulej Alla tiegħi, kemm bla sforzi żejda u bla għajnuna ta' ħadd tallimt dwar l-elokwenza, id-dialettika, il-ġeometrija, il-mużika u l-aritmetika. Il-ħeffa tad-den u r-reqqa tar-riflessjoni huma doni tiegħek. Iżda jien ma offrejthomx lilek.
U għalhekk swew li aktar ta' deni milli ta' ġid, għax fittixt li dawn is-setat mill-isbaħ tas-sustanza tiegħi inżommhom għalija nnifsi. Il-ħila tiegħi ma qeditiex taħt il-ħarsien tiegħek, iżda berbaqta f'ħajja mtajra meta tlaqt minn quddiemek u mort f'pajjiż imbiet. X'ġid swiel it-tajjeb jekk inqdejt ħażin bih. Anke l-aħjar studenti isibuha bitqila ħafna biex jifhmu l-arti liberali. Imma dan ma ġinix f'moħħi, ħlif meta bdejt nagħmel ħilti kollha biex infissirhomlhom u l-aħjar wieħed fosthom kien ikun dak li ma jdumx wisq biex jifhem it-tifsir tiegħi. Dan kollu xi swieli mulej Alla verità jekk lilek kont naħsbek ġisem mudwal u bla qies u jien farka minn dan il-ġisem. X'erq li ma bħalu. Din kienet il-fema tiegħi Alla tiegħi. U llum ma nistħix nistqar tjubitek miegħi u nsejjaħlek kif dak iż-żmien ma stħajtx nistqar id-daa tiegħi lill-bnedmin u niftaħ ħalqi bħal kelb kontra tiegħek. Xi swietli il-qawwa tad-den li wrejt f'dak il-erf. Xi swieli li seħħ li nfisser ħafna kodba tqal mingħajr għajnuna ta' għalliema bnedmin. Jekk imbagħad b'tawwiċ sagrilegu żbaljajt blikraħ fil-erf tat-tjieba tiegħek. Jew x'deni ġarbu ċkejknejn tiegħek li l-qawwa ta' denhom kienet tassew dgħajfa dejn tiegħi. Meta huma ma tbedux minnek, iżda baqgħu fil-bejta tal-Knisja tiegħek biex ikunu żguri li jarabbu r-rix u jsaħħu l-ġwienaħ tal-imħabba bl-ikel ta' fidi qawwija. Mulej Alla tagħna, ħallina nistkennu għad-del ta' ġwenħajk, ħarisna u wieqaf magħna. Inti tieqaf magħna, waqaft magħna sa minn ċkunitna u tibqa' tieqaf magħna sa ma xarna jibjat. Għax il-qawwa tagħna tkun qawwa tas-sew meta tkun fik, waqt li ma tkun qawwa xejn jekk infittxuha fina. Il-ġid tagħna huwa dejjem ħaj quddiemek u kien għalhekk li aħna ħżienna għax dbedna minnek. Ħanduru lejk mulej biex ma ninqerdux. Il-ġid tagħna li huwa int u ħaj u bla ebda nuqqas quddiemek. Ma jkollniex biża' li meta nerġgħu niġu għandek ma nsibux il-post li waqajna minnu, għax id-dar tagħna li hi l-eternità tiegħek qatt ma jisetaqa', anqas jekk aħna ma nkunux fiha. Il-5 ktieb f'Ruma u Milan. Jien u nistqarlek dan kollu. Ilqa s-sagrifiċċji tiegħi minit dan l-sien li sawwartli u li jint anqaltu biex ifaħħar lil ismek. Fejjaq lill-għadmi kollu biex jgħidlek min bħalek mulej. Min jistqarlek ħajtu ma jkun qiegħed jurik xejn ġdid dwar x'inhu jiġri ġewwa fih. Għax qalb magħluqa ma tistax tbiegħed lil għajnejk minnha. Anqas l-busija ta' qalb il-bniedem ma twarrablek idek. Iżda inti trattaba kif jogħġbok bil-ħniena
jew bil-kastigi tiegħek u xejn ma jinħeba mis-sħana tiegħek. Ħatfaħrek ruħi biex tħobbok u ħatistqar il-ħniniet tiegħek biex tfaħrek. Il-ħolqien kollu ma jaqtax u ma jaqafx mit-tifħir tiegħek. Kull ma jieħu n-nifs ma jediex ifaħrek b'fommu imdawwar lejk. Anqas il-ħlejja ħajjin u dawk li għandhom ġisem biss ma jieqfu jfaħruk b'fomm min jaħseb fuqhom. U hekk ruħna tistejqer mit-telqa tagħha u titwieżen fuq il-ħlejjaq tiegħek biex tibqa' miexja lejk ħalliq tagħhom tal-għaġeb. Ħalli fik issib il-fejqan u l-qawwa tagħha tassew. Ħajjitilqu u jaħarbu minn quddiemek il-ħżiena li ma għandhomx mistrieħ. Inti tħares lejhom, tilmaħ id-dellijiet tagħhom u tara li bihom kollox hu sabiħ minkejja l-kruwa ta' ħżunithom. Xi ħsara setgħu jagħmlulek? Jew fiex kasbru l-ġieħ ta' saltnatek, saltna ġusta u tinfirex sħiħa mill-loli ta' smewwiet sat-trufijiet tal-art. Fejn marru meta ħarbu minn quddiem wiċċek? Fejn m'intix se ssibhom? Huma ħarbu biex ma jarawkx tħares lejhom, biex ma jaħbtux miegħek bajnejhom magħluqa, int li xejn ma titlaq minn dak kollu li għamilt. Ħarbu minnek biex ma jaħbtux miegħek u jieħdu l-kastik li ħaqhom. Twarbu mill-ħlewwa tiegħek biex ġew wiċċ imbiċċ mas-sewwa tiegħek u waqgħu taħt il-qilla tiegħek. Ma jafux li inti tinsab kullimkien u mkien ma jesek u li int waħdek tinsab anki fost dawk li tbeħdu minnek. Ħajerġaw lura mela u jfittxuk għax int ma titlaqx il-ħlejqa tiegħek bħalma huma telqu l-ħallieq tagħhom. U ara, hekk kif jerġgħu jduru lejk, inti tkun hemm ġewwa qalbhom fil-qalb ta' dawk li jistqarruk u jinxteħtu quddiemek u jibku fi ħdanek wara t-triqati mwera tagħhom. Minnu fih inti tixxotta d-dmuħ minn għajnejhom, iżda huma aktar jibku u l-biki jfarraġhom għax int, mulej, m'intix bniedem tad-demm u l-laħam. Int, mulej, il-ħalliq tagħhom li jġeddidhom u jfarraġhom. Fejn kont jien meta kont qiegħed infittxek? Int kont qudiemi, imma jien tbeħitt minn innifsi u ma stajtx nerġa' nsib lili nnifsi. Wis inqas stajt insib lilek. Insemmi quddiem Alla dak li għaddejt minnu fis-sena meta għalaqt id-29. F'Kartaġni ġie oftalmanikej jismu Fawstu, xibka kbira f'idejn ix-xitan u ħafna nqabdu fiha għax il-ħlewwa ta' kliemu saħħrithom. Jien ukoll faħħartu għal kliemu, iżda kont inqis fiex jaqbel u fiex ma jaqbilx mal-verità tal-ħwejjeġ li bħerqa kbira xtaqt inkun naf. Rid nara mhux minn fejn kien ħireġ id-diskors, iżda x'matmura ta' erf seta' jnewwilli Fawstu li kien hekk imfaħħar minn dawk in-nies. Diġà kienu semmewuli bħala bniedem minn ta' quddiem ħafna f'kull fera ta' erf xieraq u li fuq kollox
kien imkisser fit-talim liberali. Jien kont diġà qrajt kotba ta' bosta filosofi u żammejt talimhom f'moħħi. Għalhekk bdejt inqabbel xi wħud minnhom mal-ħrejjef bla tarf tal-Manikej. U sibt li kienet aktar probabbli l-fehma tal-filosofi għax moħħhom kien hekk iwassal li seħħilhom jarfu sewwa l-ħolqien, għad li xejn ma għarfu min hu sidu. Għax int kbir, mulej, int tieħu ħsieb iċkejknin imma taraf l-imkabbrin mill-bot u ma tersaqx qrib ħlif lejn minnu qalbu maqsuma. L-imkabbrin ma jistgħux isibuk. Anqas jekk ikollhom id-den kollu biex breqqa kbira joddu l-kwiekeb u t-trab tar-ramel, jew iqisu kemm il-kwiekeb huma bogħod minn xulxin u kif iħożżu triqathom. Huma jfittxu dawn il-ħwejjeġ bil-moħħ u d-den li tagħtihom int. Kisbu ħafna tarif u sa minn bosta snin qabel ħabbru l-jum u l-ħin tal-eklissi tax-xemx u l-qamar u kemm jinkifes minnhom u kollox jiġri kif ikun ħabbru huma għax ma tqarqux fil-qisien tagħhom. Huma niżlu bil-miktub ir-regoli li kixfu u n-nies għadha sal-lum timxi fuqhom biex bihom jitħabbru s-sena, ix-xahar, il-jum u l-ħin tal-eklissi tal-qamar jew tax-xemx u kemm jinkifes minnhom. U jiġri kif ikun tħabbar. In-nies tistaġeb, min ma jifhemx jibqa' mibluħ u min jifhem arah jitenna u jaqbeż bil-ferħ. Imma fit-tkabbir u l-ħażen tagħhom jitbedu mid-dawl tiegħek u jitilfuh. Sa minn ħafna snin qabel iħabbru li d-dawl tax-xemx ikun se jinħeba u ma jarawx li fl-istess ħin huma nfushom ikunu tilfu d-dawl. Ma jfittxux bqima minn fejn u ġej id-den li bih jiksbu dan it-tarif. Jekk jintebħu li int il-ħallieq tagħhom, ma joffrux ruhom lilek biex inti tħares il-ħlejjaq tiegħek. Ishom kienu huma li ħalqu lilhom infushom, ma jissabtux mal-art minħabba fik, ma jqirdux il-ftaħir li bih jittajru ishom tjur tal-ajru, ma jġibux fix-xejn il-kurzità li bija jistħarġu l-modijiet moħbija sal-qieħ ishom ħut tal-baħar. U ma joħonqux il-ħajja bla rażan li jgħixu ishom bejjem tax-xari. Ma jagħmlu xejn minn dan biex int u Alla bħal nar li jtemm teqirdilhom il-ġibdiet mejta tagħhom u tġeddidhom għal ħajja li ma tmutx. Huma ma għarfux it-triq, il-verb tiegħek li bih int għamilt dak li huma jħabbru, lil dawk stess li jħabbru, il-ħila li biha jifmu u jħabbru u d-den li jħabbru bih. Imma int id-den tiegħek bla tarf. Liben waħdini tiegħek sara lina l-erf, ġustizzja u qdusija, sar wieħed minna u ħallas it-taxxa lil Ċesari. Ma għarfux din it-triq li tniżżilhom mill-loli tagħhom saħdeħ ħalli bih jitilgħu saħdejk. Ma għarfux din it-triq u jidrilhom li laħqu l-oli u d-dawl tal-kwiekeb. Iżda qara huma waqgħu fl-art u qalbhom bla den iddalmet. Jgħidu bosta ħwejjeġ veri fuq il-ħolqien, iżda m'għandhomx it-tieba
li jfittxu l-verità li sawret il-ħolqien u għalhekk ma jsibuhiex. U jekk isibuha u jarfu l-Alla, ma jagħtuhx ġġieħ u jroddulu ħajr ta' Alla li hu. Moħħhom jintilef fil-bluha, iridu jagħmluha ta' orrief, dak li hu tiegħek jgħidu li hu tagħhom, u fil-għama ieraħ tagħhom jaslu wkoll biex dak li hu tagħhom jgħidu li hu tiegħek, jiġifieri jabbu lilek bil-gideb tagħhom. Int li int il-verità u hekk jibdlu il-glorja ta' Alla li ma jintemx mas-sura u xbija tal-bniedem li jintemm, tal-asafar, tal-bejjem berba saqajn u tas-sriep. Il-verità tiegħek jibdluha ma' gidba u jagħtu l-ġieħ u l-qima tagħhom lil-ħlejjaq minflok ma jagħtuhom lil-ħallieq. Imma qat li dan hemm ħafna tarif veru li huma ġabru mill-ħolqien u jien żammejtu. Il-prova tiegħu kont insiba fil-att u t-taqsim tal-iżmna u fix-xhieda ċara li l-kwiekeb jagħtuna. U mbagħad kont inqabbel kollox ma' dak li qal Manes. Dan fit-telfa ta' moħħu kiteb bosta fuq dawn il-ħwejjeġ. Iżda fit-tagħlim tiegħu ma sibx il-prova tas-solstizji, l-ekwinozji u l-eklissi tax-xemx u l-qamar u anqas ta' erf ieħor bħal dan li jien tallimt mill-kodba tal-erf profan. U madankollu kont inħoss xi ġalni nemmen lilu, anki jekk ma kienx jaqbel mat-tarif meqjus li jien stħarriġt b'għajnejja stess. Anzi, kien imbiegħed wisq minnu. Mulej, Alla tal-verità, min jaraf dan kollu jsir jogħġbok? Kemmu msejken min jaraf dan kollu bla ma jaraf lilek. Iżda ħieni min jaraf lilek ukoll jekk ma jkun jaf xejn minn dan. U jekk xi ħadd jaraf sew lilek u sew lilhom, b'daqshekk ma jkunx aktar ħieni għax jaf lilhom ukoll. Iżda ħieni minħabba fik waħdek jekk jarfek u jagħtik glorja talli int u jroddlok ħajr bla ma jitlef moħħu fuq il-frua. Min jaf li għandu siġra u jroddlok ħajr talli inqeda biha, għad li ma jafx kemm għolja u wiesa u aħjar minn min jaf il-qisin tagħha u kemm għandha frjaj, iżda la tiegħu u lanqas jaraf jew iħobb lil min ħalaqa. Hekk ukoll il-bniedem fidil. Id-dinja bil-għana kollu tagħha hija tiegħu. Isa ma għandu xejn. Imma kollox tiegħu la darba u madud miegħek. Int lil ħlejjaq kollha jaqduk. Xejn ma jimporta jekk anqas biss bil-ġirja tad-dbub ma jkun jaf. Iblaħ min jiddubita li dan il-bniedem huwa aħjar minn min jaf kemm wiesa s-sema, kemm hemm kwiekeb u kemm jiżnu l-elementi, iżda ma jħabbilx rasu minnek li ordnajt kollox bil-qies, bil-att u blużin.